Nsellem l-semija kollha ta' dan l-istazzjon NetFM il daw kollha li qed isegwuna fuq il-mezzi soċjali. Merħba kap għal din id-diskussjoni. Il-ġurnata tajba lilek u dak kollha li qed isegwuna bħalissa. Morru mill-ewwel għall-mistoqsijiet. Soċjetà li importa. Din il-ġimgħa fħallija qed li l-mod kif ingħataw id-direct orders għat-tindif San Vincenz de Paul imorru kontra l-governanza tajba. Se tkun qed tagħmel oppożizzjoni biex l-interessi tan-nies jiġu tassew imħarsa. Mela ħabda minn hemm. Teżisti l-liġi f'pajjiżna. Hemm dak li jseħħ il-Public Procurement Regulation li tfisser il-gvern irid jixtri s-servizzi u l-prodotti tiegħu billi jilqa' l-offerti mingħand negozji differenti, individwi differenti, kumpaniji differenti, ikun hemm data tal-eluq, jiftaħ l-offerti u skont il-każ jew laqgħu offerta f'dak li hija prezz, jew laqgħu l-offerta dak li hija l-kompjetezza tagħha x'hemm żewġ tipi ta' tenders li jistgħu isiru. Il-gvern jixtri s-servizzi u l-prodotti minn għandhom. Għalfejn isir da? Isir għax hemm prinċipju ta' trasparenza li l-gvern irid jagħti r-rendikont ta' emilu. Il-flus mhux tal-gvern, il-flus mhux ta' Joseph Muscat jew ta' Edward Cicluna jew ta' Konrad Mizzi, il-flus huma tat-taxxi tal-Maltino Lawċin. U allura l-gvern irid juri b'mod trasparenti bl-iskrutinju kollu possibbli illi meta jkun qed jixtri servizzi jew prodotti, jkun qed jixtrihom b'mod li jidher visibilment illi huwa korrett. X'qed jagħmel dal-gvern? Qed jaqbad jiddeċiedu jagħti direct orders, inġifieri jagħti xogħol direttament lil min iritu. F'dil biċċa xogħol illi kien hemm f'din il-kumpanija tat-tindif ta' San Vincenz de Paul. Dal-ewwel kien hemm l-iskużant illi daw sakemm kien qed isir il-proċess qalu ħajdu mhux 6 xhur oħra u 8 xhur oħra, f'daqqa waħda baqa' igerbeb iż-żmien u daw ingħataw 9 miljun euro f'3 snin. Din hija illegalità, dan huwa abbuż. L-oppożizzjoni mhijiex ħadd titkellem biss, jiena ma nuħux pjaċir li ma' oppożizzjoni nikkritika biss ma nkun kostruttiv, imma fejn issir illegalità u fejn ikun hemm l-abbuż, mhux nitkellmu biss, irridu nieħdu azzjoni. Allura jiena tlabt li din ukoll tiġi investigata mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali, ħalli naraw kif qed isiru l-affarijiet, ħalli naraw kif qed jintefqu il-flus it-taxxi tal-Maltin u l-Awċin. Dan il-gvern issa spiċċa l-ewwel leġislatura, beda t-tieni waħda d-sena, u ħanibdew diħlin issa l-elezzjonijiet lejn Mejju u mbagħad 3 snin wara elezzjonijiet oħrajn. L-oppożizzjoni ħad tkun qedem għajnejha fuq il-gvern ħin kollu, skrutinju kontinwu biex naċċertaw li l-art tagħna, il-flus tagħna, it-taxxi tagħna, is-servizzi tagħna, il-prodotti tagħna neħduhom bl-aqwa mod u jkollna ċ-ċertezza illi kollox isir b'mod trasparenti. Hekk ħad ikun qed tagħmel l-oppożizzjoni. Dr. Delija, il-gvern irtira l-ftejm li bih kien se jagħti art pubblika b'xejn għall-ispekulazzjoni u l-bini. Dan seħħ proprju bil-pressjoni qawwija tal-oppożizzjoni mmexxija minnek. Xi jfisser dan għall-oppożizzjoni u x'qed tistenna issa fil-kuntratt? Nibdew bil-infakru ftit, qed nitkellmu fuq art prime site. Kulħadd jaf x'inhi prime site, inġifieri art li tiswa ħafna, tiswa fost l-iktar għax qiegħda x'imkien prominenti lokalità sabiħa f'San Ġiljan quddiem il-baħar, fejn hemm il-lukandi illum nafu fejn fil-Bajja ta' San Ġorġ. Dawn kienu b'ċens temporanju li jagħlaq inġifieri. Jispiċċa żmien u jmorru lura għand il-gvern dawn l-artijiet. Issa aħna nafu meta jispiċċa ċens tan-nies. Ikun hemm xi familja anzjana meta jispiċċa l-ċens, jispiċċaw barra. Meta jkun hemm xi negozju żgħar jispiċċalu ċens, jispiċċa barra u jkollu jmur ifittex u llum il-kirjiet il-proprjetà olew molla smewiet. Min barra li din il-proprjetà kienet b'ċens kienet għal raġuni partikolari waħda biss mogħtija mill-gvernijiet preċedenti għat-turiżmu. Għax Malta għandha bżonn li kollha turiżmu, għandha bżonn turiżmu ta' kwalità u allura dik l-art kienet għatat għal żmien temporanju partikolari biex jiżviluppaw isir investiment fit-turiżmu. Din il-kumpanija trid illi tawwa l-żmien illi t-turiżmu toll il-level tiegħu u dak huwa tajjeb naqblu miegħu irridu turiżmu tal-ogħla kwalità u dak tajjeb, però mbagħad hemm biċ-ċart mhux żgħira ta' mhux xi plott jew tnejn di 30,000 metru kwadru. Illi jekk tibni il fuq, għax ovvjament jistgħu jibnu il fuq, qed nitħattu fuq 100,000 metru kwadru ta' bini. Il-prezz mhux ta' kemm kieku tinbih lil terzi tas-suq biex tinxtara di. Xi 800 miljun. Il-gvern mingħajr ma ħareġ sejħa l-offerti, mingħajr tender, mingħajr proċess, mingħajr trasparenza,
ilu 3 snin li kien ifferma magħhom, rrid itilhom da b'51 miljun imqas minn fuq diversi snin. Depożitu ta' miljun. Inġver qabad l-art tiegħek ta' min qed jismana tiegħi tagħna u ta' b'xej rigal il-kumpanija waħda. Mhux biex tinvesti fit-turiżmu, mhux fuq dik qed nitkellem, fuq il-parti biss illi għall-spekulazzjoni. U x'tib ta' spekulazzjoni? Bil-kundizzjoni illi jistgħu jibbijaw lil ħaddieħor. Mela daw dil-kumpanija waħda tuħu b'xej l-art mingħand il-gvern u tista' tbiħħa lil ħaddieħor biqlieħ. Kif għamlu fil-Vitals pereżempju? Aħna ħadna pożizzjoni ċara, aħna waqt illi l-gvern jipprova jattilna jnejna u jammadna, prova jgħaddi matul iż-żmien tal-miliet. U waqt li kulħadd kien qed isaqsi u jgħid li aħna maħniex qed nintaqgħu, aħna laħqajna l-grupp parlamentari fis-27 ta' Diċembru. Aħna ħriġna b'deċiżjoni waħda bleħen wieħed, b'vuċi soda u għadna le. Ma jistax ikun millu mal-għada ilek miftijem 3 snin, iġġib 4 biċċiet karti pjanti u aħna rridu nivvotaw. U ma votajniex f'dak il-kumitat tal-verifiki. Ipposponija minn Diċembru għal Jannar. Bdejna nsaqsu iktar mistoqsijiet, tlabt il-membri parlamentari tiegħi isaqsu iktar mistoqsijiet u raġaw iddeferew għal frar. Issa fi frar iddifferewa mingħajr data u l-bieraħ rajt li trajjena fil-press conference fejn qed jgħid dad-deal ħajaqa imma qalu kol ħajbda j-negozja mill-ġdid. Mela llum il-bieraħ il-Partit Nazzjonalista tareb bħal in-nies. Għax ma mbagħad tkellmu l-NGOs, tkellmu l-kunsilli, tkellmu ħafna nies li għandhom għal-qalbhom dak li hu tagħna l-kol. U rbaħnija din l-ewwel ġlieda. Il-battalja da ma spiċċax, imma l-gwerra da ma spiċċax. Għax il-gvern qed jgħid ħajarġa' jinnegozja. L-ewwel nies nisperaw li ma jarġax jinnegozja minn wara darna. It-tieni nies nispera li dan in-negozju ma jfissirx illi ħajprova jagħmel xi tibdiliet kosmetiċi, imma jagħmel xi jagħmel, aħna bħala Partit Nazzjonalista nagħtu garanzija li ħankunu leħen wieħed, ħankunu vuċi soda, ħanaraw kull kuntratt li jiġi preżentat, ħanifluh, ħanamlu skrutinju u jekk ma jkunx tal-aqwa return għal poplu Malti Wawċi, narġaw nimblokkawh u nibqgħu niġġieldu sakemm l-affarijiet isiru b'mod sewwa. Da mhux biss in-nies, mhux biss l-ambjent, hemm anke negozji oħrajn. Negozji oħrajn li biex jibnu, biex investu, biex jagħmlu proġett, imorru jixtru għall-art, imorru jisselfu, jieħdu r-riskju, jużaw flus minn tagħhom. U daw le. Mela dan il-gvern qed jattakka lin-negozji seri, żgħar u medji. Qed jattakka l-proċeduri kollha tal-procurement f'pajjiżna. Qed jarmi art biex itjab xejn lil xi ħadd, u mbagħad meta niġu biex nitħattu fuq artijiet meta nitħattu fuq is-social housing. Jgħid għax m'għandix proprjetà, għax m'għandix biex, għax m'għandix fejn. Dan huwa gvern ipokrita illi tilef ir-ruħ soċjali, illi qed jiffavorixxi il-ftit u jxaħħam il-bwiet ta' dawk ta' madwaru. Dr. Delija, din il-ġimgħa fil-qorti jidher biċ-ċar kif il-gvern qed jisraq il-nies b'kontijiet tad-dawl u l-ilma aktar għoljin u aktar spissi. Se tkun il-pożizzjoni tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista wara d-deċiżjoni tal-qorti li ma tilqax l-argumenti preliminari tal-arms? Ili naħseb issa 18 xahar jiena fil-karika ta' kap tal-Oppożizzjoni u immur il-qorti mhux għax avukat, immur il-qorti meta jidhirli illi dak li qed ngħidu għandu s-saħħa mhux biss tal-politika imma s-saħħa tal-liġi tar-raġuni u allura nistgħu nieħdu b'mod effettiv ir-raġun. F'dan il-każ kienu individwi privati li marru l-qorti. Dak li qed ngħidu aħna illi l-gvern qed jaħdem l-arms qed taħdem b'mekkaniżmu ħażin illi jakkalkulaw kull xahrejn ħalli l-benefiċċju ta' meta inti tifranka u ma taħlix ma jenetax lilek. Għamilna statements kontinwi għal xhur fejn qed ngħidu għall-inqas 80% tal-konsumaturi qed jinsterqu. Il-gvern il-qorti dejjem jagħmel l-istess ħaġa. Jipprova jiblokka, jipprova jgħid le, jipprova jgħid jiena ma naqax taħt l-iskrutinju tal-qorti, jipprova jagħmel eċċezzjonijiet jgħidulhom preliminari, jiġifieri joħloq problemi fil-bidu, ħalli l-kawża qatt ma tinstema'. Il-qorti qalt l-alarm sħu paċenzja. Il-kawża ħadd kompli. Jidher biċ-ċar li hawn sistema li tinħadem ħażin u jien irrid nisma' il-provi kollha ħalli nara kif nagħmel biex nara dawn il-konsumaturi għandhomx raġun. Din hija kawża privata, però li tolqot ħafna nies. Dak li qed jingħad f'dik il-kawża il-Partit Nazzjonalista ilu jgħidu. Il-kollega tiegħi David Aġus ilu għaw wisfel f'dan l-edifiċċju
jajjat in-nies, jiġbor in-nies li ġejjin bil-mijiet u s-sal-eluf bil-kontijiet tagħhom li jeżaminajnihom għandna tim sieħ ta' nies li qed nuru nistgħu nippruvaw illi l-gvern ħallil fil-kont ta' dawlu l-ilma. Il-gvern illi tela blajta tal-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Il-gvern li tela blajta illi jrid inqas il-kontijiet. U l-istess gvern rinfaċċat b'dawk li huma fatti dokumentali jibqa' jippersisti u jisraq il-Maltin u l-Awċin konsumaturi għall-inqas 80% fil-każi ta' dawk li huma il-familji tagħna. Dr. Derlija, fil-preżent hawn kriżi fis-settur tal-edukazzjoni. Konna tajna, skużani, qed ninterrompik. Konna tajna garanzija fuq di għax insejt. Aħna tajna garanzija illi jekk dan il-gvern ma josservax il-liġi u ma jagħtix lura dak li saraq, Partit Nazzjonalista fil-gvern jagħti lura, irrott lura kull solt illi nsteraq minn kull konsumatur Malti u Awċi. U dirridu nibqgħu nfakruha. Dr. Derlija, fil-preżent rajna li hawn kriżi fis-settur tal-edukazzjoni, każijiet fejn l-għalliema ġew aggrediti. Bil-gvern mhux qed jieħu bis-serjetà dawn il-materji. Issa wkoll hemm deċiżjoni li tfal f'San Pawl il-Baħar u anke fiż-Żejtun jiġu malma fil-containers minħabba li l-gvern qed kontinwament jibqa' jipposponi l-bini ta' skola ġdida kull sena. Il-bieraħ għall-mistoqsijiet tagħna tal-ġurnalisti ta' Net News, il-Ministru Evarist Bartolo wieġeb b'ton sarkastiku għal dawn il-mistoqsijiet. Taħseb li l-gvern qed jieħu bis-serjetà l-materja tal-edukazzjoni? Jiena naħseb illi mhux naħseb jiena issa, naħseb jekk inti ġenitur illi għandek it-tfal tiegħek imorru fl-iskola ta' San Pawl il-Baħar jew ta' Żejtun. Fejn aħna tlaqna mill-punt illi gvern nazzjonalista kien jibni skola fis-sena. Kien jirrispetta lill-għalliema, lill-lecturers, il dawk li huma l-edukaturi tagħna. U għandna gvern illi jikkalpesta l-edukazzjoni għalih ma tfisser xejn, illi l-teachers li malmin il-lecturers il-dawk illi huma il-futur tal-pajjiż tagħna għax jgħalmu l-tfal tagħna, trattom qishom ma jeżistux baqgħaddej issa anke l-tfal innifishom. Għax naħseb hija ċertifikat mhux tal-mistħija ma tal-biki illi f'pajjiżi tat-tielet dinja ikollok it-tfal illi jitgħallmu fil-containers. Jekk da mhuwiex falliment totali, ċertifikat tal-falliment totali tal-gvern fis-settur tal-edukazzjoni, allura verament ma nafx x'inhu. Imma ejja nitħattu fuq il-Partit Nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista dejjem għalih l-edukazzjoni kienet priorità. Dejjem iġġieled biex ikollna l-aqwa sistemi ta' edukazzjoni f'pajjiżna. Kien il-Partit Nazzjonalista li bena l-Università, li fetaħ beraħ fin-1987 il-bibien tal-Università, illi minflok għamel il-kanċelli bil-katnazzi fetaħ beraħ l-edukazzjoni privata. Xpruna l-żazax tagħna biex mhux biss jitlu fl-edukazzjoni terzjarja immiktar u tellajna studenti ġenerazzjonijiet illi ħarġu barra minn pajjiżna u għamlu isem u den lil pajjiżna. Aħna nemmnu fiż-żazax tagħna. Aħna nafu li d-żazax tagħna kapaċi. Aħna ma jinteressanix hawnhekk mid-daqs ta' pajjiżna imma mill-kobor tal-abbiltà taż-żazax u tfal tagħna. Aħna niggarantixxu l-aqwa u l-ikbar investiment fl-edukazzjoni. Nagħtu garanzija illi lill-malmin, lill-lecturers, lill-teachers, lill-għalliema nurruhom l-ikbar rispett. Imma mbagħad fejn tiġi l-edukazzjoni ta' wliedna, mhux fil-containers irriduhom il-wliedna, fl-aqwa skejjel, fl-isbaħ skejjel u f'ambjent fejn it-tfal tagħna jkunu jridu jmorru mhux għax bil-fors għax hemmhekk qed isibbu is-sors line tal-erf, tal-intelligenza, tal-arfien, tat-talim li għandhom bżonn biex jiżviluppaw. Aħna rridu nġibu sistema edukattiva illi t-tfal tagħna jqumu fil-għodu jgħidu jisma'. Aħna rridu mmorru biex niltaqgħu ma' sħabna biex nitalmu iktar. Għax jieħdu pjaċir jitalmu. Mhux nabbuhom beżamijiet, baskijiet laqas jifilħu. Il-gvern trasport xejn jinteressaħ. Aħna interessana mhux li ma jkunx hemm trasport xejta għax ikun hemm u nestenduh anke iktar. Imma l-kwalità tat-talim, il-metodoloġija tat-talim, il-mentalità illi inti tista' tkun aħjar, illi iktar ma titgħallem, iktar ħadd ikber, iktar ma tagħmel, iktar l-opportunitajiet il-bibien tiegħek jinfetħu. Minflok ikollna l-ikbar rata ta' żgħażagħ li ma jibqgħux jistudjaw, Gvern Nazzjonalista jrid jixtieq qed jaħdem ħajkollu l-ikbar rata mhux ta' żgħażagħ, mhux ta' tfal, mhux ta' studenti, imma ta' Maltin u Awċin fl-etajiet kollha li jkunu jridu jitalmu iktar
għax jafu li dawk huma ċwievet għal-futur aħjar f'ħajjithom. Dr. Delija, l-aħħar mistoqsija. Rapport għall-Kummissjoni Ewropea li ħareġ f'dan l-aħħar wara kif il-pazjenti qed ikollhom jistennew 40 ġimgħa dan qabel ma jingħatalhom l-ewwel appuntament fl-isptar. Statistika tal-NSO wkoll urid li n-nies qed ikollhom jistennew 8 xhur. Akkost il-wedi, il-gvern qisu falla f'dan is-settur ukoll. X'tikkummenta? Jiena femt kif dan il-gvern mhuwiex gvern iktar wieħed. Huwa gvern fejn għandek il-Ministru Konrad Mizzi li beħ l-isptarijiet tagħna lill-kumpanija illi m'għandha ebda esperjenza fis-settur mediku l-Vitals, u mbagħad jiġi Ministru warajh. Il-Ministru, il-Viċi Prim Ministru Chris Fern jaqbad u jgħid illi dak mhux sewwa because they are not the real thing. Ikollok l-istess Ministru Konrad Mizzi persisti u jagħti kuntratti ieħor għandha x'taqsam ukoll ma tal-procurement di li tkellimna fil-bidu. It-Technoline u jiffirma il-kuntratt ħalli jkunu huma esklusivament illi jfornu lil dawn l-isptarijiet. Jiġi l-Viċi Prim Ministru, Chris Fern, jaqbad dak il-kuntratt u jgħid ara jiena dan nixtieq inqattaw. Kif jista' is-settur mediku jimxi l qudiem jekk għandna ministri tal-gvern jaħdmu kontra xulxin? Kif jista' s-settur mediku jimxi l qudiem jekk għandna mhux pejka issa imma ġlieda miftuħa fil-beraħ bejn tnejn mill-ogħla ministri tal-gvern. U Joseph Muscat fin-nofs. Wieħed jiġbdu minn hawn u l-oħor jiġbdu minn naħa l-oħra. Mela, is-settur mediku illi huwa pilastru, fundament ta' dak li hija l-ħajja ta' kwalità aħjar, irridu nerġgħu nibdew naħduha bis-serjetà. Gvernijiet nazzjonalisti illi bnew state of the art hospital illi dan il-gvern m'għandux l-abbiltà illi ħadmu. Il-pis tal-popolazzjoni li qed tikber. Morru ġo poliklinik. Ħudu n-numru. Ara jitlalkom xi 72 jew 79 jew 85. U ara jekk dawk l-84 ta' qabilkom jekk hemm 7 minnhom jew 7% minnhom illi qasuma Maltin jew Awċin. Mhux għax ma ħaqhomx servizzi tas-saħħa ta', mhux għax mhumiex persuni bħalna lkoll, imma l-gvern ma jaħsibx. Imma l-gvern l-ewwel iġib, jibqa' jabbi u mbagħad jgħid għandi problema. U mbagħad imur il-ħadd il-Prim Ministru u jgħid imma taf x'in il-problema? Għax l-anzjani qed jgħixu iktar. Imma di tal-biża ta' il-Prim Ministru qisu qed jgħid l-soluzzjoni illi jiġri jmutu n-nies. Pajjiż normali, diċenti, pajjiż illi jiftaħar bis-surplus, irid jiftaħar bis-surplus tal-erf tal-anzjani tiegħu, tat-tjubija tal-kwalità, tal-kura li jagħtu lil dawk li għaddejjem mill-mart u partikolarment lill-anzjani. Tal-abbilta lill-anzjani tagħna minflok inwarbuhom bis-soċjetà, nintegrawhom fis-soċjetà u nitalmu nixorbu mill-lajn tal-erf illi ilhom jiġmaw tul snejn. Pensjonijiet il-gvern jgħid Joseph Muscat jammetti falliment totali u jgħid jekk m'hawnx barranin ma taħdux il-pensjoni u dak li ħadmu għalih. U dak li għamlu għomorhom sħaħ iħallsu. X'għamel bih? X'qed jiġri bih? U fejnu da surplus? Mela surplus biex nagħmlu t-toroq u nibnuhom sura ta' nies m'għandniex. Surplus biex nibnu l-iskejjel nitfawhom fil-containers. Surplus għall pensjonijiet m'għandniex. Surplus biex nkunu kapaċi nagħmlu clinics u polyclinics m'għandniex. Surplus għas-servizzi tas-saħħa m'għandniex. Surplus biex nagħmlu sistema tal-ġustizzja sura ta' nies m'għandniex. Mela fejnu da surplus? Min ħadu da surplus? Fejn qiegħdu da surplus? Jiena naħseb għandna gvern illi niset jirrealizzaw, illi set jidru xquq, qed jidru xquq kbar, u l-gvern irid jagħti rendi kont emilu, il-gvern irid iwieġeb, il-gvern irid jispjega kuntratt b'kuntratt x'ġara minnhom, fejn sar il-qlieħ, fejn marru l-flus, għand min qed jitħallsu daw il-mijiet ta' miljuni. U maħniex ħanifqu mhux bil-kliem, mhux bil-gazzetti, mhux bil-radju biss, imma rridu ir-risposti, ħanesiġu ir-risposti. U minn ma jtihomx ir-risposti, irrid ibagħti il-konsekwenza. Min sera il-pajjiżna irrid ibagħti il-konsegwenzi ta' għamilu. U hemm ħajkun il-Partit Nazzjonalista fuq quddiem jitkellem għan-nies, jiġġieled tal-pajjiżna u jaċċerta illi mhux bil-kliem ta' Malta tagħna lkoll, imma bil-fatti aħna l-Maltin u dal-pajjiż tagħna. Hekk ħajkun qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista.
Grazzi lilek kap ta' din id-diskussjoni, jiem ġdid nirringrazzja l-semmija u lil dawk kollha li segwewna fuq il-mezzi soċjali jien James Aranellu li nixtieqilkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.